From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri għaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni bħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt midijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqadsa Marija dejjem Verġni, il-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna, iwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla inti rġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi jibnek ċekken lilu nnifsu. Imla l-fidili tiegħek ferħ qaddis u għati jena bla tmiem lil dawk li inti ħlist minn jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu sidna li walla miegħek jgħixu jisaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Ġakobb widdeb lill-uliedu qalilhom jien se ninġabar ma' niesi. Itfnuni ma' missirijieti fl-ar li hemm fl-għalqa ta' Efron il-Ħitti. Fl-ar li hemm fl-għalqa ta' Makfela biswit Mamri fl-art tal-Kanan. Li Abram kien xtara mingħand Efron il-Ħitti b'qabar tiegħu. Hemm difnu lill-Abram u l-Sara martu, hemm difnu l-Iżak u r-Rebekka martu, u hemmhekk jintfint il-Lija. Minant uliet il-Ħittien inxtrat din l-għalqa bl-ar li hemm fiha. Meta Ġakobb temm iwiddeb lill-uliedu, ġabar riġlejh fil-frix, tala ħar nifs u nġabar ma' niesu. Uħud Ġuseppi bdew jibżaw għax kien mit missierhom u bdew jgħidu min jaf jekk jibdix jobodna Ġuseppi u jroddilna d-deni għal dak kollu li għamilnilu. Għalhekk batu jgħidu lil Ġuseppi, qabel ma miet missierek ordna u qal, dan jgħidlu lil Ġuseppi, iddew aħfer id-dnub ta' ħutek u ħtijietom għax ħsara għamlulek, u issa nitolbok aħfar id-dnub tal-qaddejja ta' Alla ta' missierek. U Ġuseppi beka huma u kelmuh. Uħutu ġew u nxteħtu wiċċhom fl-artu qalulu, arana, hawn aħna il-sira tiegħek. U Ġuseppi qalilhom, la tibżawx, jaqgħu jien flok Alla. Jekk intom ġibtu fuq id-deni, Alla bidlu fil-ġid biex iżomm ħajja kotra ta' ġnus bħalma huma llum. U issa tibżawx, jien nagħtikom tiklu lilkom u l-tfal tagħkom. Hekk farraġhom u serħilhom moħħhom
u laqtilhom qalbhom. U Giuseppi kien jammar fl-Eġittu u dar missieru. U Giuseppi kellu 110 snin. U Giuseppi ra wilt Efraim sat-tielet nisel u wkoll uliet Makir bin Manassi li twildu fuq irkubtejn Giuseppi. U Giuseppi qal lil-ħutu: jien semmut u Alla qatt iżurkom żgur u jtellakom minn din l-art ħdejn l-art li ħalef lill-Abram, lill-Iżak u lil-Ġakob. U mbagħad Giuseppi ġel lill-uliet Iżrael jaħilfu u qalilhom: Iva, Alla tiżurkom żgur u intom ittellaw għadmi minn hawn. U Giuseppi miet ta' 110 snin, ibbalzmawh u qeduh f'tebut fl-Eġittu. Il-kelma tal-mulej: inroddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali: għamlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla flimkien. Għamlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Faħru l-mulej u xandru ismu. Għarfu l-ġinus bl-emejjel tiegħu. Għannulu u doqqulu. Xandru l-ġobijiet tiegħu kollha. Flimkien. Għamlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Ftaħru bl-isem qaddis tiegħu. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu. Fittxu lil wiċċu il-ħin kollu. Flimkien. Għamlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Nisel Abram il-qaddej tiegħu u liet Ġakob il-maħtur tiegħu. Jahwe hu Alla tagħna mal-art kollha il-ġudizzju tiegħu. Flimkien. Għamlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Jekk tkunu mkasbrin minħabba fl-isem ta' Kristu, ħenjin intom, fuqkom għandkom l-Ispirtu ta' Alla. Il-mulej magħkom, qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: ma hemmx dixxiplu aqwa milli mgħallem, anqas il-sir aqwa minn sidu. Biżżejjed għad-dixxiplu jekk joħroġ jixbaħ lill-imgħallem tiegħu u lil-sir lil sidu. Jekk lil sit id-dar tawh il-laqam ta' Belżebul, kemm aktar lin-nies ta' daru. Għalhekk la tibżawx minnhom, għax xejn ma hu motti li ma jinkixifx u xejn ma hu moħbi li ma jsirx magħruf. Dak li jien ngħidilkom fid-dlam ngħiduh fid-dawl u dak li ngħidilkom f'widnejkom xandruh minn fuq il-bjut. U tibżawx minn dawk li joqtlu l-ġisem bla ma jistgħu joqtlu r-ruħ. Imma aktar jibżaw minn dak li jista' jeqret kemm ir-ruħ u kemm il-ġisem fl-infern. Żewġ asafar tal-bejt mhux b'xejn jinbijaw u b'dana kollu anqas wieħed minnhom ma jaqa' fl-art mingħajr ir-rieda ta' missierkom. Intom minbagħad sax-xar ta' raskom kollu hu magħdud. Mela xejn tla tibżaw, intom aqwa minn ħafna safar tal-bejt. Kull min jistqar quddiem il-bnedmin li hu miegħi, jien ukoll nistqar li jiena miegħu quddiem missieri li hu fis-smawiet. Iżda min jiġħad lili quddiem il-bnedmin, jien ukoll niġħad lilu quddiem missieri li hu fis-smawiet. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Id-dixxiplu mhuwiex aqwa mill-imgħallem tiegħu. Kemm inħossuna ħażin aħna meta nagħmlu xi ħaġa l-ġid u jiswilna deni. Kemm jiddispjaċina, kemm inweġġgħu f'qalbna meta nkunu qegħdin ngħixu jew nippruvaw ngħixu tansara b'mod tajjeb u nsibu ħafna kontrarju. U dak il-ħin l-unika ħaġa li konna bżonn fil-verità hi illi nħarsu lejn Ġesu, illi fl-aħħar mill-aħħar għamlulu l-istess. Id-dixxiplu mhuwiex aqwa mill-imgħallem tiegħu. L-Evanġelju li għadna kemm smajna ifarraġna u jisfidana wkoll fl-istess ħin. Ġesu qed jitkellem mad-dixxipli hawnhekk dwar il-prezz li hemm
meta inti tagħżel illi timxi wara Ġesu tas-sew. U jgħidilhom ċaru tont, jekk hu ġie attakkat, jekk huwa ġie rrifjutat, jekk hu ġie ippersegwitat, aħna li qed nippruvaw nimxu warajh m'għandniex nistennew illi l-affarijiet ħajkunu differenti għalina. Id-dixxiplu mhuwiex aqwa milli mgħallim. Forsi huwa messaġġ daqsxejn jiebes u jinstema' daqsxejn morr f'widnejna, imma huwa veru. Madankollu Ġesu imma ma jħallinix fil-biża'. U f'dan il-Vanġelu li smajna Ġesu jgħidilna 3 darbiet. Tibżawx. Tibżawx minn dawk li joqtlu lill-ġisem bla ma jistgħu joqtlu lir-ruħ. Tibżawx għax dak kollu li moħħ qed jixxandar. Tibżawx għaliex intom eżis ħafna għal missierkom li hu fis-smawiet. Kemm huma attwali dawn il-kelmiet f'dinja illi bħalma nafu fiha kultant tiskanta meta tara xi ħadd jgħix tajjeb u skont il-fidi tiegħu. Aħna llum sfortunatament bir-raġunamenti tagħna dak li hu tajjeb sirna ngħidulu ħażin u dak li hu ħażin nolluh mola smewiet. U forsi meta nkunu qegħdin nippruvaw ngħixu l-valuri ta' Ġesu, ambjent bħal dan jaqta'na qalbna, ibeżżana, iġanna nidħlu fil-qoxra u nibżaw inħadnu l-valuri ta' Ġesu. Jew inkellek inħadnuhom nibżaw nuru li aħna ma' Ġesu. Imma Ġesu jgħidilna sabiex inkunu koraġġużi u nagħtu xhieda tiegħu kull imkien. Faċli tkun xhieda ta' Ġesu fl-ambjent insara fejn kollox huwa reliġjuż, imma kemm huwa aktar diffiċli illi tagħti xhieda ta' Ġesu f'ambjenti illi huma l-kollox sekulari jekk mhux ukoll ostili għal dak li huwa nisrani. U Ġesu jagħtina tixbiħa sabiħa. L-ebda għasfur ma jaqa' fl-art mingħajr irieda tal-missier. U intom sax-xar ta' raskom kollu u madud. Mhuwiex sempliċement kliem sabiħ biex jimpressjonana bih Ġesu dan. Hija garanzija tal-imħabba ta' Alla għalina. Alla jaf bik. Alla jaf inti x'qed tgħaddi minnu. Jara s-sagrifiċċji tiegħek, jimpurtah minnek, jaf l-istorja tiegħek, jidħol fiż-żarbuna tiegħek. U allura tibżax tgħix il-fidi tiegħek. Anki meta jkun diffiċli, anki meta mhux popolari illi timxi wara Ġesu, illi tħaddan il-valuri ta' Ġesu. Ħafna drabi iktar se jkun mhux popolari li timxi wara Ġesu u tħaddan il-valuri tiegħu milli jkun popolari. Tista' tiġi mifhum ħażin, tista' tiġi kritikat, tista' tiġi attakkat, imma Ġesu jsejħilna nkunu xhieda tiegħu b'mod kuraġġuż kullimkien. Ngħixu bis-sinċerità dak li nagħmlu fil-privatezza jott ukoll hija l-integrità. Aħna nsara full time, mhux part time. Il-ħajja tagħna kollha kemm hi għandha tkun xhieda tal-verità ta' Ġesu. Aħna kultant ir-raġunamenti tagħna ikunu daqsxejn soppi. Għaliex tisma'na nitkellmu nirraġunaw ma f'din il-ħaġa il-ħajja nisranija ma tidħolx. U f'din il-ħaġa Alla m'għandux jaqsam. Jekk jiena nisrani u jekk jiena ma' Ġesu, jiena nisrani dejjem u kullimkien, mhux biss meta nibqa' komdu. U niftakru wkoll fl-aħħar kemm aħna eżis quddiem il-missier. F'dinja fejn ħafna jħossuhom mitlufin, fejn ħafna jħossuhom bla valur, Ġesu jgħidilna intom tiswew ħafna iktar mill-safar tal-bejt. Mhux għal dak li tagħmel, imma għal dak li inti bin Alla. Ejjew noħorġu minn din l-Ewkaristija fiduċja, mhux fina nfusna, imma fl-imħabba t'Alla. Ejjew nkunu dixxipli ta' Ġesu bla biża' illi nafdaw f'Alla illi jara kollox u jifdi u jisalva kollox u lil kulħadd. Alla jieħu ħsieb il-poplu tiegħu b'imħabba ta' missier lejn uliedu u fl-istennija tal-fidwa sħiħa ma jħallih nieqes minn xejn. Bil-fiduċja nitolbu għalhekk u ngħidu ieqaf mal-poplu tiegħek mulej. Ieqaf mal-poplu tiegħek mulej. Sabiex fil-mumenti ta' diffikultà u ta' prova, il-Knisja tara fil-pjan t'Alla li jrid jagħmilha dejjem iktar tixbaħ lill-Imgħallem tagħha Ġesu, nitolbu. Ieqaf mal-poplu tiegħek mulej. Sabiex kull min għandu seta fid-dinja iħaddimha l-qadi u l-ġid tal-oħrajn nitolbu.
Iqaf mal-poplu tiegħek mulej. Sabiex min hija tibati jibqa' ċert li quddiem Alla xejn ma huwa mitluf nitolbu. Iqaf mal-poplu tiegħek mulej. Sabiex din l-Ewkaristija li qed niċċelebraw tagħti lilna l-qawwa li nsiru nixbħu lil Ġesu f'kollox anki fil-passjoni u l-mewt tiegħu nitolbu. Iqaf mal-poplu tiegħek mulej. O Alla, inti tant ħabbejt lid-dinja illi tajt lill-ibnek biex imut għalina fuq is-salib. U ridt illi Ommu Marija tiqaf fdejh u tbati miegħu. Għati lilna wkoll illi wara li nkunu sseħibna miegħu fit-tbatija, ikonna sem miegħu wkoll fil-glorja li tajtu miegħek fejn issa qiegħed jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Di l-offerta mulej nikkonsagrawha lill-ismek u nitolbuk li jassafina u tagħtina lajnuna biex minn jum għal ieħor nagħmlu opri li jixirqu lil ħajja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddu lek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswinna salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtejja tal-anġli u ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewit, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjinata biex mirrajħi bati, ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kullu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi.
Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr, għax oġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Leon, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina il-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Verġni Mqadsa u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, fl-imkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħanniex fi tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u fil-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għati l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li intrid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom U miegħek ukoll. għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla Li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa Ġesu il-ħaruf Talla li jneħħi d-dnub tad-dinja, ħen jindawk mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Issa li mlejtna bajnuna kbira nitolbuk mulej biex dejjem tatina d-doni meħtieġa s-salvazzjoni tagħna u li qatt ma nieqfu nfaħruk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. L-lum kien moment ieħor importanti f'mixja li bdejna issa ilha għaddejja madwar dawn l-aħħar 4 snin fejn qed nippruvaw li daw kollha li b'xi mod għandhom x'jaqsmu mal-vokazzjonijiet nippruvaw li naħdmu iktar flimkien u li anke nippruvaw li l-ewwel aħna stess nirċievu daqsxejn formation u flimkien nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Hemm diversi forsi sfidi ġodda manka opportunitajiet li rridu nagħtu iktar kasom. Fos l-ħrajn issemmit ħafna pereżempju l-lingwa li aħna rridu nużaw jew li nbidlu biex nikkomunikaw iktar ma' dawk li minnhom il-mulej se jkun qed isejjaħ li nifhmu anke l-kuntest u l-kultura li huma jgħixu fih u li naraw ukoll kif nistgħu naħdmu iktar flimkien. Hekk jidher li forsi din fil-passat ma kienx qiegħda ssir biżżejjed u issa jsuqbilna flimkien li tajjeb li aħna naħdmu flimkien kollha kemm aħna għaliex flimkien ukoll nkunu xhieda tajba għal dawk li l-mulej qiegħed isejħilhom għal din il-ħajja partikolari din is-sejħa partikolari hekk huma hopefully b'dik ix-xhieda li jaraw jitħajru wkoll li jgħidu iva s-sejħa li qed jagħmlilhom il-mulej. We were talking about vocation in the Church of Malta. Vocation we always talk about not just priests and religious, but also vocation to married life, to the single life, how we can follow Jesus more closely. And I just saw so much enthusiasm among the religious to work together, to do better, to learn how to communicate with the newer generations, with the younger generations, and to really bring God into their lives and to serve the church and the local community. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ħlisejna waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubitna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irbeħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw l-ewwel misteru minn tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla itlob għalina mid-inbin
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija, imbirk inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija, imbirk inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik ismat tal-btana, Ġesu twilet għalina u li tikum li dem bħanna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw t-tieni misteru minn tal-ferħ, meta sitna Marija marret iżżur qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif fis-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la taħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija, imbirk inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija, imbirk inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija, imbirk inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija, imbirk inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija, imbirk inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija, imbirk inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija, imbirek inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija, imbirek inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna li kismat talbtana, Ġesu twilet għalina u li tikum blidem bħanna. O Ġesu tija jaħfrinna dnubitna, għadisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irbiħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw it-tielet misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikull li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik ismat talbtana, Ġesu twilet għalina u li tikum blidem bħanna. O Ġesu tija jaħfrinna dnubitna ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irbiħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw ir-raba misteru minn tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikull li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak,
imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik ismat talbtana, Ġesu twilet għalina li tkun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw il-ħames misteru minn tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna għalik ismat talbtana, Ġesu twilet għalina li tkun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tamatana, slim għalik. Lilek inajtu għal ġaħna t-turufnati u li teva, lilek nitnedu, aħna li nibku nolfu f'dan il-wiet ta' dmuħ.
Ejja mela, avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-truftament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli trid jint kif fis-sema ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qajt talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Santu Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. tal-ħniena. Itlob għalina. tal-grazzja talla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mittama. Itlob għalina. li żjed safja. Itlob għalina. li żjed nadifa. Itlob għalina. bla teba. Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. tal-aġeb. Itlob għalina. tal-parir tajjeb. Itlob għalina. ta' min ħalaqna. Itlob għalina. ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisna mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddis. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddejja tiegħek murejalla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejqat issa u ngawdu l ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ
u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turroccu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li b'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem qaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santisma, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.